jiena ġo għabela mil-konċenzjoni Rabat Malta, nsellem l-dawk biex taqqu ġibu l-bejjem biex jibirkuhom, imma l-xi raġuni jew oħra ma setawx. Kenna żminijiet ibsin fejn ma stajniex nintaw bħala ħbieb jew nkella qraba. Imma f'dak iż-żmien ibes kenna l-ħbiebna li huma l-bejjem li lilna setgħu jżommulna kumpanija u jżommulna moħħna frisk. Aħna dan l-bejjem nirringrazzjaw. Tajjeb li nifhmu li dan aħna minnieh għax għadi għall-festa ta' Santa Antona Abbati li ssir fi 17 ta' Jannar u llum għas 16 il-ħadd, allura ġibna l-bejjem illum biex aħna mbirku. Ftakru fid-dinja iżjed ma nintaqgħu bil-aqal, iżjed inkunu b'saħħitna. U jkollna x'ikollna fil-ħajja tagħna ma nkabruwix. Hekk nitkellmu ma' xi ħadd, l-affarijiet jinbidlu. Jibqgħu l-istess, imma qalbna ma jkunniex daqshekk kuġi. Il-bejjem li rajt illum minn xkejklina safar sa żwiemel sa dwieb, dwieb huwa l-plural ta' debba. Huma ħelwin u jimlew biqlubija, qlubija tisser kuraġġ li hawn nies Maltin illi kapaċi jieħdu ħsieb dawn il-ħlejja. Nsemmilkom minn dawn l-liqi fil-qasam tal-Kunċenzjoni ir-Rabat Malta u nittama li xi darba narakom biex tieħdu pjaċir bħalma nieħu pjaċir jiena.